Tqasmu €1,000,000 fondi lil 87 proġett ġdid tal-għaqdiet volontarji permezz tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat wara sejħa kompetittiva miftuħa l-organizzazzjonijiet irreġistrati u konformi mal-Kummissarju għall-Organizzazzjonijiet Volontarji. Il-fondi nataw taħt iskemi Voluntary Organizations Project Scheme u Small Initiative Scheme li sa mitwaqqif tagħhom appoġġjaw aktar minn 930 proġett b'investiment totali ta' €9.7 miljun. Lotijiet ġew preżentati mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Ġulja Farrugia fil-preżenza taċ-Chairperson u l-Kap Eżekuttiv tal-Kunsill Malti għas-Settur tal-Volontarjat Gertrude Buttigieg u Mauro Paċ Paraskandolo rispettivament. Il-Ministru qalet li dan l-investiment juru l-viżjoni tal-Gvern li jpoġġi lill-komunitajiet fiċ-ċentru tal-politika tiegħu filwaqt li l-volontarjat jibqa' pilastru favur soċjetà ġusta u inklusiva u għalhekk dawn il-fondi ġodda fi proġetti li se jsiru fi żmien li ġej se jsaħħu lill-familji, iż-żgħażagħ, l-anzjani u l-aktar vulnerabbli. Is-sena tal-volontarjat se nkunu qed naraw mhux biss numru ta' skemi imma proġetti li permezz ta' dawn il-fondi l-għaqdiet volontarji se jkunu qegħdin iwettqu fil-komunitajiet tagħna. L-interessanti il-varjetà ta' dak li ħolqu l-għaqdiet volontarji żewġu flimkien mhux biss l-informatika, is-sostenibilità, imma wkoll proġetti soċjali u li jmorru lil minn dak li normalment wieħed jistenni minn għaqda volontarja. Iż-żewġu flimkien l-elementi tal-volontarjat mal-ħtiġijiet ta' dawk l-irħula u l-bliet li huma jaħdmu fihom. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv tal-MCVS Mauro Paċ Paraskandolo esprima sodisfazzjon li s-sena wara l-oħra qed jitnislu proġetti ġodda f'komunitajiet differenti, kollha ammirati biex jagħmlu l-ġid fl-oqsma varji fejn jopera is-settur volontarju.